Merhaba genitori, custodi, studenti, le sette videote studiano soggetti vocazionali. Messaggio al genitori, custodi, studenti, liuma barani. This video is aimed for parents, guardians and students studying a vocational subject. This video is explained in Maltese, though foreigners can still follow and understand this video as the text is presented in English. Se nibda din il-prezentazzjoni billi nibda nispjega x'inhu ma dawn is-suġġetti vokazzjonali u x'jagħmilhom differenti minn suġġetti akademiċi. Is-suġġetti vokazzjonali huma suġġetti li jirrelataw mad-dinja tax-xogħol. It-tagħlim, it-taħriġ u l-ħiliet li l-istudent ser jikseb huma marbuta ma' dak li titlob l-industrija dak is-suġġett partikolari. L-istudent ser jitgħallem b'mod prattiku u l-assess jara f'dawn is-suġġetti huwa continuous assessment. Jiġifieri assess jar matul sena skolastika b'mod formattiv. Fejn l-alliema jagħtu feedback biex lill-studenti tejjeb ix-xogħol tiegħu. Permezz dawn is-suġġetti vokazzjonali, l-istudenti li qegħdin jistudjaw dan is-suġġett fil-livell tas-sekk jistgħu jkomplu jistudjaw fl-MCAST, ITS jew Junior College. Fil-waqt li dawk l-istudenti li qegħdin jistudjaw fil-livell sejak jistgħu jkomplu l-istudju tagħhom fl-MCAST. L-iskola tagħna toffri sitt suġġetti vokazzjonali li huma Engineering Technology, Hospitality, Information Technology, Media Literacy, Hairdressing and Beauty u Fashion and Textile, kemm fil-livell sekk kif ukoll fil-livell sejak. Huwa importanti ħafna li l-istudenti kollha li qegħdin fil-year 9 u li qegħdin jistudjaw suġġett vokazzjonali jridu jirreġistraw mal-MEDSEC. Ir-reġistrazzjoni ħassir mill-iskola. Għal daqstant ħad inbagħat formola fejn intom mitluba tagħtu d-dettalji meħtieġa dwar l-istudenti. Din l-informazzjoni ħad intuża biss għar-reġistrazzjoni ta' suġġetti vokazzjonali u applikati. Din ir-reġistrazzjoni ħassir f'Ottubru. Importanti ħafna li jekk isir żball fir-reġistrazzjoni jew informazzjoni li trid tinbidel, il-MEDSEC irid jiġi marraf u dan jista' jitlob għal klas addizzjonali biex isir it-tibdil meħtieġ. Meta ssir l-applikazzjoni l-istudenti ħajjirċievu email bid-dettalji. Huwa importanti li din tiġi ċċekkjata u ffirmata li taqblu li d-dettalji huma kollha korretti. Importanti li tgħaddu kopja ffirmata lill-allima. Kif semmejt qabel, dawn is-suġġetti vokazzjonali għandhom assessjar differenti minn suġġetti oħra. Kull suġġett vokazzjonali kemm fil-livell sekk kif ukoll fil-livell sejak huwa mqassam fuq tliet units. Li kull unit ħajjiġi mgħallem f'sena partikolari. Kull unit għandu tliet tipi ta' assessjar. Għandu żewġ assignments miktuba mill-għalliema u għandu wkoll control assessment li huma ħruġ mill-MEDSEC. Kull unit għandu numru ta' learning outcomes li jiġi assessjat billi jilħu l-kriterji kollha meħtieġa. L-assignments li huma miktuba mill-għalliema kif ukoll ix-xogħol kollu korreġut tal-istudenti, inkluż il-control assessment, jiġi ċċekkjat jew inkella ħjar verifikat kemm minn għalliema oħra kif ukoll minn persuna li tiġi appuntata mill-MEDSEC. F'dan il-proċess ta' verifikazzjoni il-marki tal-istudenti jistgħu jinbidlu. Kif tistgħu taraw f'din it-tabella, l-istudenti għal kull sena jiġu mal-ma unit. It-tliet tipi ta' assessjar ta' kull unit jammontaw għal 100 marka. Fl-aħħar il-marki miġbura mit 3 units iwaslu għal grad finali, dak ta' low level. Fi kliem ieħor l-istudenti ma jagħmlux eżami ta' low level fl-aħħar tal-year 11 għax ikunu ħadmu għalih matul it-tliet snin. Kemm fil-livell tas-sekk kif ukoll fil-livell tas-sejak, biex student jgħaddi minn unit irid bil-fors jipprova kull assignment u jġib minn tal-inqas 50 marka b'kollox. Importanti ħafna li x-xogħol li jiġi preżentat ikun tal-istudent li qed jippreżenta x-xogħol li ma jkunx hemm ikkupjar u li jżomm mad-deadlines li jingħataw mill-għalliema. Jekk student jagħti xogħol lill-għalliema wara d-deadline, dan ma jiġix aċċettat u lanqas ikkoreġut.
Għalhekk l-istudent għandu dejjem jipprova jaħdem fuq ix-xogħol tiegħu, isaqsi għal feedback lill-għalliem u jagħti x-xogħol tiegħu fil-ħin qabel id-deadline. X-xogħol li jiġi mibdulu jingħata wara d-deadline wkoll ma jiġix aċċettat mill-għalliema. Huwa importanti ħafna li x-xogħol jiġi preżentat fil-format mitlub mill-għalliem. Jiġifieri, jekk għalliem jitlob jinkiteb rapport bl-użu tal-Microsoft Word ma jistax jingħata b'format ieħor. Għax ma jiġix aċċettat. Għalhekk importanti ħafna li l-istudenti joqogħdu attenti għall-istruzzjonijiet li jingħataw mill-għalliema. U f'każ ta' diffikultà dejjem isaqsi lill-għalliema. Fuq il-livell sekk, l-istudent trid iġib minn tal-inqas 26 marka fil-coursework u 19 marka fil-controlled, u fuq il-livell sejak, l-istudent trid iġib minn tal-inqas 25 marka fit-teorija u 25 marka fil-prattika. Hawnhekk qed naraw riżultat tas-sekk u l-ieħor tas-sejak. Biex tifhmu aħjar, tistgħu taraw dan ir-riżultat fejn għalkemm l-istudent ġab 61.3 bħala marka totali, iżda hu xorta qed jidher bħala synoptic. Ir-raġuni hi li fit-teorija ma ġabarx 25 marka. Jekk inħarsu li qed tieni riżultat li huwa tas-sekk, l-istudent ġab 61 bħala totali matul is-sena kollha, però qed jerġa' jidher synoptic. U din ir-raġuni hi li fil-controlled exam l-istudent ma ġabx 19 marka jew iktar. Forsi bħala ġenituri jew kustodji saqsu imma kif nista' ngħin lit-tifel jew tifla tiegħi fl-istudji tas-suġġett vokazzjonali li ġew magħżula. Tajjeb li nsemmi li bħala student apparti ser jitgħallem is-suġġett b'mod indirett qiegħed jikseb ħiliet oħra li huma mitluba fil-qasam tax-xogħol. Bħall-importanza l-ippjanar u li wieħed iżomm mad-deadlines. Għalhekk bħala ġenituri u kustodji inħeġġitkom biex tgħinu lit-tfal biex jippjanaw. Isibu riżorsi addizzjonali li jkunu jistgħu jgħinuhom fix-xogħol tagħhom. Però importanti ħafna li x-xogħol ippreżentat isir mill-istudent u f'każ ta' riċerka jagħmel użu mir-referenzi. Naċċertakom li l-għalliema jarfu l-livell tal-istudent. F'każ ta' diffikultà tajjeb li tħeġġu lil l-istudent biex ikellem lil għalliem u dan jista' jagħti feedback verbali fuq ix-xogħol tal-istudent. Kif diġa semmejt qabel, dan għandu jisir qabel id-deadline speċifikata mill-għalliem. Bħal dejjem napprezzaw il-kooperazzjoni tagħkom il-ġenituri u kustodji biex meta jitqasmu xi consent forms intom timlew dawn il-formuli. Iktar il-qudiem ħadd intbagħat ċirkolari fejn huwa mitlub il-permess tagħkom biex jittieħdu filmati jew ritratti tal-istudenti waqt li jkunu qed jagħmlu x-xogħol tagħhom fil-klassi. Mod partikolari fejn hemm il-prattika. Din isir bħala evidenza li x-xogħol sar mill-istudent. Naċċertakom fil-konfidenzjalità tat-teħid ta' dawn il-filmati u jew ritratti li ser jintużaw biss għall-iskop tal-assessjar u verifikazzjoni. Din it-tabella turi x-livell jista' student iġib wara li jkun l-estan l-assignment kollha ta' kull unit. Student jista' jġib MQF level 3 jekk ikun ħadem kull assignment għadda minn 3 units u ġab total minn tal-inqas 150 marka jew aktar. L-student jista' jġib MQF level 2 jekk jgħaddi miż-żewġ units u għandu total ta' mhux anqas minn 120 marka. Hawn l-student huwa importanti li minn kull unit irid ikun kiseb minn tal-inqas 40 marka. L-student ser jikseb MQF level 1 jekk minn tal-inqas l-student ġab 60 marka fit 3 units. Huwa importanti li minn tal-inqas iġibu 20 marka fuq żewġ units. Studenti li jiksbu inqas minn 20 marka f'żewġ units u b'kollox ġabu inqas minn 60 marka ma jgħaddux u jiġu unclassified. F'każ li student ma jgħaddix minn unit għandu ċans darbtejn biex jagħmel synoptic assessment. Is-synoptic assessment huwa bħal reset u maħruġ mill-medsek. Jieħu xejra ta' eżami li jkun twil sa tejn. L-applikazzjoni għas-synoptic assessment
isir mill-ġenituri jew kustodji jew studenti fejn ikollhom bżonn jirrikorru il-Medsec Support Unit. L-applikazzjonijiet tas-Synoptic Assessment ikunu miftuħin minn Awwissu sa Ottubru. Importanti li l-studenti jippreżentaw kopja tal-irċevuta biex juru li applikaw għas-Synoptic Assessment u din jagħtuha lill-għalliema tagħhom. Dan is-Synoptic Assessment isir fil-bidu ta' Novembru. Is-Synoptic Assessment huwa bbażat fuq kull learning outcome tal-unit b'mod partikolari fl-aspett teoretiku. Ir-riżultat tas-Synoptic Assessment jinħareġ mill-Medsec Support Unit. Studenti li għandhom excess arrangements, jiġifieri għajnuna addizzjonali waqt ix-xogħol tagħhom minħabba xi kundizzjoni partikolari, ir-reġistrazzjoni tiftaħ bejn Ottubru u Jannar għall-istudenti tal-Year 9. Dan il-proċess isir mill-iskola, però jista' jagħti l-każ li bħala ġenituri jew kustodji tiġi mitluba tippreżenta rapporti. L-istudenti li se jingħataw xi access arrangements mill-Medsec f'suġġetti vokazzjonali ser jibqa' jgħod għas-suġġetti l-oħra meta l-istudent fil-year 11 jagħmel l-eżamijiet tal-low level. Għal aktar informazzjoni fuq access arrangements tistgħu żżuru s-sit tal-Medsec permezz ta' din il-link. Din l-informazzjoni kollha f'dan il-filmat ser titqassam aktar il-qudiem fi ktejjeb magħruf mill-iskola bir-regolamenti tal-Medsec. Huwa importanti li bħala ġenitur u kustodji tiffirmaw li dan il-ktejjeb wasal għandkom u li qrajtu din l-informazzjoni. Għal aktar informazzjoni tistgħu żżuru din il-link provduta. Qabel ma nagħlaq dan il-filmat, nixtieq niġbed l-attenzjoni li f'każ li għandkom diffikultajiet jew xi ħaġa li mhix ċara f'dan il-filmat, nistedinkom jew tirrikorru l-amministrazzjoni tal-iskola jew inkella il-Medsec Support Unit. Nistedinkom tingħaqdu magħna fil-laqgħa virtwali li se ssir il-Ħamis 6 ta' Ottubru fit-9 fuq Microsoft Teams biex nirrispondu d-diffikultajiet. Il-link ħadd inbagħat fil-ġranet li ġejjin. Inselli għalikom u nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-filmat. Ħanaddi messaġġ finali għal dawk il-ġenituri kustodji barranin. I would like to invite you to attend the online meeting, which will be held on Thursday 6th October at 9 a.m. on Microsoft Teams to discuss any difficulties. The link will be provided later on in the coming days. Thank you for your attention.